Darin Bonici ta' 28 sena minn ħazzabbar il-ħamis fil-ħodu tressaq barres u il magistrat Konselo Xerri Herrera akkużat li ta' qastaħsib u btraskuraġni ikkaġuna feriti gravi fuq iż-żazuħ ta' 20 sena minn ħazzabbar. Bonici kien akkużat li fera bod gravi lil l-kajl ġili waqt li z-żewġ zazak kienu fil-fost ta' zabbar Ġili ntlaqad mwata ċedentali minn tir ta' center sparat minn Bonici, li il ħin kien għetimmira l jisturnell. Min barra l-akkuza ta' feriment gravi Bonici kien akkużat ukoll koll b'kacċa f'santwarju tal-Asafar. L-inċident seħħal ħabta ta' 11 ta' filodu fil-ġnin li jen fitri il-foss bejn ħazzabbar u l-fgura. Bonici u ġili kienu falqa fil-foss jikkacċa għall-istunnel. Tidħin qabel bonniċi fur u kif spara l-fuqu laqtu u waqa. Mumenti biswara għadda sturna liħor u bonniċi sparatir. Peres li ma kienx laqtu, zam il-mira u kif raġġara l-asfur reġa spara. Iżda Bonnici mandunax li f'dak il-moment, kajl ġili u la rasu u d center bil konsekwenza li ġili intlaqat fuq innaħħa ta' wara ta' rasu. Ġili d-daħal isptar Mater Day fil-periklu tal-mewt, fejn il-kondizjoni tijaw għada wahda kritika. Fil-orti derin bonniċi li ujġab li muxħati ta' u li għet bħala kien akkumpanjat mill-ġenituri tijaw u diversi qraba. L-avokat Anġlu Farrugia li għetidera l-akkużat tal għal l-liberta provizoria. L-ispettur ġezmon bħoċ li għetimesċi prosekuzzjoni ma saħ pleb bil-magistrat konsuelo ċerri Herrera taċċetta talba fuq garanzija personali ta' 5.000 euro.